Dan huwa Liam De Bono, żagħżugħ li mindu xxandret l-istorja tiegħu fuq il-programm ta' kuljum filgħodu One Breakfast ġibet is-simpatija ta' bosta. Ta' 16-il sena Liam De Bono marat serjament b'kundizzjoni li bidlitlu ħajtu mill-lejl għan-nar. Ulcerative colitis hija inflammazzjoni ġol musrana kbira. Hemm ċertu variations ta' IBDs oħra bħal Crohn's disease li huma jaffettwaw organi oħra bħal musrana żgħira hekk ukoll kif taffettwa l-musrana l-kbira bħal Crohn's disease. Il-kondizzjoni jaf tkun severa jaf ma tkunx. Fil-każ tiegħi kienet severa ħafna, ġifieri kienet totalment gravi fejn spiċċajt fejn qasnejx sura tan-nies. Ir-reazzjoni ta' Liam hekk kif sar jaf bil-marda li laqtitu kienet waħda ta' kuraġġ għalkemm qrabatu inkwetaw għalih. Il-kundizzjoni nnifisha kienet tobbliga lil Liam imur it-toilet bejn 30 u 50 darba kuljum. Meta kont nagħmel 30 to 50 times a day ma kontx qed ngħix ħajja normali jien. Jgħid li l-operazzjoni li għamel għenitu biex ikun jista' jgħix ħajja aktar faċli. Kif għamilt l-operazzjoni indunajt kemm kienet iktar deċiżjoni faċli, bażikament. Malli għamilt il-pouch minn barra qbad ngħix bnidem normali kif għedna nsifer, futbol, kollox kont qed nagħmel. Ovvjament, id-dera mhux ħaġa sabiħa li jkollok dik miegħek imma you live with it. Tant kemm ħaġa tatni ċans ieħor biex nerġa' ngħix bħal bniedem normali lili. Ma dan l-istazzjon Liam għalaq l-intervista billi inkoraġġixxa lil nies oħra jitkellmu mal-ewwel f'sitwazzjonijiet hekk għaliex m'hemm xejn li wieħed għandu jistħi dwaru. L-appell tiegħi huwa li jekk xi ħadd ikollu xi ħaġa simili tkellmu mal-ewwel, naf li xi ħaġa imbarazzanti hija ma għandkomx għalfejn tisħu, l-ewwel nett hija ħaġa naturali wkoll alla volja mhux b'dak il-mod. Ma għandkomx għalfejn tiddejqu hawn ħafna għajnuna. Tkellmu, dejjem tkellmu ma' sħabkom, mal-familja, ma' kull minnu qrib tagħkom. Ma għandkomx minn xiex tibżgħu ħafna għajnuna, speċjalment sptarijiet, nurses, kulħadd jgħinek, stoma nurses. Grateful ħafna għalihom, Alla kien huma mingħajrhom ma kontx inkun kapaċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.